Ħanurikom mini Ġustin Karwana llum, jekk toħorġu xi kelma minn hawn ġew tpattuha qares. Kien b'dan il-kliem li s-Segretarju Parlamentari Ġustin Karwana laqet lill-Officers in Charge ta' Djar tal-Anzjani għall-laqgħa li sejħet għall-istess ħaddiema. Persuna li kienet preżenti għal din il-laqgħa tkellmet ma' dan l-istazzjon u qaltilna dwar dak li verament seħħ waqt din il-laqgħa. Daħlet l-ewwel li ma ġara l-assistent direttur ħadinna l-mobile sul basktijiet. Mbagħad daħleti għaltinna ħanurikom min Ġustin Karwana llum. Jekk toħorġu xi kelma minn hawn ġew tpattuha qares. Teddidna li aħna maħna xejn, laqas officer in charge intom minnhom, laqas intom bissem niżlin, intom minnhom xi primi donni, werwirtu l-anzjani imħabba il-petizzjoni li għamilna għax qalet li marru anzjani jikbu għandha li ma jafux għal xiex iffirmaw. Jekk għandna xi kuntratt bħal speċi ta' testament li id-day center ħaljunna nannu noħduhula u morru ibilgħu dak ir-remittar li rremettejtu. It-teddid waqt il-laqa laħaq il-qofol tiegħu meta waħda mill-ħaddiema ippruvat tirrispondi għat-teddid tas-Segretarju Parlamentari. Kien hawn li l-persuna qaltilna li s-Segretarju Parlamentari Ġustin Karwana saħansitra għamet għal din il-persuna u għeddita li se toħodant il-Kummissarju tal-Pulizija dak il-ħin stess. Kollega tiegħi marret biex tirrispondija u qaltilha jafhem u anke għaltilha bisimha, qaltilha għax il-Kummissarju tal-Pulizija wara l-bib inġibulek, qaltilha ara l-oħra kif qed tkellimni u għamiet għalija. Qaltilha iqaf qed ngħidlek, iqaf għax għand il-Kummissarju tal-Pulizija issa nieħduk. It-teddid tas-Segretarju Parlamentari wassal għal biża' fost il-ħaddiema li kienu għall-laqgħa kif stqarret magħna l-persuna li tkellmet ma' dan l-istazzjon. Ritna, da mhux ħaġir ta' onorevoli hu. Stħajjilna qegħdin il-Libja? Għadni werra sal-lum jien. Sal-lum għadni werra. Ta' min iżid li r-raġel tas-Segretarju Parlamentari Ġustin Karwana huwa assistent kummissarju tal-Pulizija. L-intervista ma' din il-persuna ixxejjen għal kollox l-istqarrija li ħarġet il-ġimgħa fil-għaxija is-Segretarju Parlamentari Ġustin Karwana li fiha qalet li l-laqgħa saret biss bi skop wieħed dak li tagħti serħan il-moħħ lil ħaddiema li ħadd mhu se jitlef postu. Permezz tal-istqarrija tagħha, Ġustin Karwana pruvat tiskredita l-UHM li aktar kmieni kundannat it-teddid li għamlet is-Segretarju Parlamentari lil numru ta' ħaddiema. L-intervista li xandar dan l-istazzjoni llum tikkonferma b'mod ċar l-akkużi tal-UHM u tgiddeb għal kollox l-istqarrija ta' Ġustin Karwana.